Fi frar li għadda l-persuni fuq il-kodba tal-qatt niżlu għal 2000 ruħ, waħda mill-anqas rati qatt irreġistrati fl-aħħar 35 sena. Il-kap eżekuttiv tal-Jobs Plus, Clyde Caruana, attribwixxa dan in-nuqqas fil-qatt tal-bosta miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin flimkien ma' tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna fl-aħħar snin. Il-miżuri li ħal gvern f'diversi oqsma biex tikber l-ekonomija, biex ngħinu lin nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol, biex inkoll insostnu n-nies li qegħdin fid-dinja tax-xogħol, dawk il-miżuri kollha waslu sabiex id-domanda l-ħaddiema tkompli tikber u għaldaqstant għadna qed naraw u nesperjenzaw dan it-tnaqqis fil-qatt li qed jimmaterjalizza ruħu minn xahar għal ieħor. In-nuqqas fil-qatt seħħ fil-kategoriji kollha, bl-ikbar tnaqqis seħħ fil-faxxa ta' dawk li ilhom ifittxu x-xogħol bejn 21 u 52 ġimgħa. Is-Sur Caruana qal li għall-kontrarju ta' dak li kien jiġri fil-passat, illum Jobs Plus tiltaqa' f'qasir żmien ma' dawk li jkunu qed jirreġistraw. Is-Sur Caruana qalenna li l-fatt li naqsu wkoll il-numru ta' persuni b'diżabilità li jirreġistraw ikompli jikkonferma li l-pajjiż qed ikompli jaqta' l-frott tal-miżuri tas-sena 2015 fejn il-Gvern offra għajnuna lil min iħaddem. Dan fil-waqt il-Jobs Plus qed tgħin persuni b'diżabilità li jżommu lura milli jirreġistraw u għalhekk jingħataw is-support meħtieġ. L-istatistika pożittiva maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tkompli fuq dik ta' Jannar li għadda fejn skont ċifri tal-Eurostat pajjiżna rreġistra l-anqas rata ta' qatt minn bdiet tinġabar din l-istatistika fis-sena 2000. Bħala Jobs Plus qed nistennew illi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin l-ekonomija se tkompli tikber għaliex il-feedback li nirċievu minn min ħaddem juri bl-aktar mod ċar illi d-domanda tagħhom għal ħaddiema mhux biss se tkun għolja bħalma bħalissa imma mistennija tkompli tiżdied. Għaldaqstant nantiċipa li fil-Gżejjer Maltin se jkun hawn aktar xogħol milli hawn bħalissa. Is-Sur Caruana saħaq li meta wieħed iħares lejn il-futur, wieħed għandu jistenna biss aħbarijiet pożittivi.